It-tkabbir fil-prodott domestiku gross li Malta kellha fl-ewwel kwart tas-sena huwa ta' iktar minn 4 darbiet ta' dak irreġistrat fl-Unjoni Ewropea. L-għada li sar magħruf li Malta kellha tkabbir ta' 4%, il-Eurostat ippubblikat tarif li wera li tkabbir medju fiż-żona euro u l-Unjoni Ewropea kien biss ta' 0.4%. It-tkabbir fl-ewwel kwart ta' din is-sena qabessew l-aspettattivi tal-Kummissjoni Ewropea għal pajjiżna. Dan għax il-Kummissjoni Ewropea bassret li din is-sena Malta se jkollha l-ogħla rata ta' tkabbir ta' 3.6%. B'reazzjoni għal din l-aħbar, il-Gvern qal li tkabbir ekonomiku matul l-ewwel kwart tas-sena kien xprunat minn żewġ fatturi li huma żieda tajba fil-konsum privat flimkien ma' titjib sostanzjali fil-bilanċ tal-pagamenti internazzjonali. L-istqarrija fakret ukoll kif barra żieda fil-pagi, il-familji qed jigawdu minn l-akbar roħs fl-Ewropa fil-kontijiet tal-elettriku u fil-prezzijiet tal-fuel flimkien ma' tnaqqis fir-rata tat-taxxa. Il-Gvern żied li fix-xhur li ġejjin ser ikun qed jikkonsulta fuq miżuri oħra ħalli filwaqt li tkabbir ekonomiku jkompli jikber l-effett tiegħu jkun jilħaq lis-soċjetà kollha, temmet tajt l-istqarrija.